Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Rajtu ħitir! Illum ser inħarsu il-fuq. Illum se nitkellmu fuq it-trasport li jivvjaġġa fis-sema. Tafu li l-asafar itiru għax għandhom il-ġwienaħ. Aħna n-nies m'għandniex ġwienaħ kif qed taraw. Imma tant ridna ntiru invventajna magni meraviljużi biex jieħduna fuq isħab. Tafu x'jgħidulu dak il-makkinarju kbir li nsibu normalment fis-sema. Isa, naf li tafu Isa. L-ajruplan, bravi! L-ajruplan għandu ġwienaħ kbar tal-ħadid u magni b'saħħithom ħafna. Huwa jtir jaġġel ħafna, qisu vleġġa. Jista' joħodna f'pajjiżi oħra fi ftit sigħat. Xi pjaċir! Tfal, għandi logħba għalikom. Għandi daw il-modi differenti ta' trasport. Ħejduhom miegħi. Dan huwa ajruplan. Din hija karozza. Din hija dajsa. Din hija xarabank jew karozza tal-linja. Dan huwa helikopter. U din hija rota. L-aħħar mod il-mixi. Issa għandi 3 kolonni u rridu nitfgħu it-trasport differenti fil-kolonna tajba. L-ewwel kolonna hija dik tal-art jew tat-triq. It-tieni kolonna dik tal-baħar u l-aħħar kolonna tal-ajru. Lesti tfal? Tlaqna. Nibdew mill-ajruplan. Fejn insibuh dan? Fit-triq? Kulle, jien naħseb fl-ajru. Ekku, l-ajruplan itir il-fuq fl-ajru. U biex nitilgħu fuq wieħed u nsifru, rridu mmorru l-ajruport. Issa jmiss il-karozza. Din narawha kullimkien barra. U fejn insibuha? Fit-triq, ekku. U d-dajsa. Din popolari ħafna fis-sajf. Nistgħu immorru biha għawdex. F'liema kolonna għandha tiġi? Fil-kolonna tal-baħar. Proset tfal. Issa, ix-xarabank. Din hemm ħafna minnha ġewwa l-Belt Valletta u nistgħu nitilgħu fuqha mill-Venda. Mill-Venda jibda l-vjaġġ tax-xarabank. B'hekk insibuha fit-triq. Ekku. Ħanara jekk tafux dan. Il-helikopter jagħmel ħafna ħsejjes tafux. Imma ma tantx naraw minnu. Taħt liema kolonna għandu jmur tfal? Diki taħt il-kolonna tal-ajru. Proset. U din ħafifa. Jekk għandkom rota, issuquha f'post wieħed. Fit-triq. U fejn nimxu tfal? Mhux fil-baħarux. Le, fit-triq ukoll. Proset tfal, irnexxilkom titfgħu il-modijiet ta' trasport kollha fil-kolonni tajbin. Sema. Ajruplan. Helikopter. Ġwienaħ. Sema. Ajruplan. Helikopter.
jiġu jienaħ. Uf kemm hawn karozzi xbajt nistenna għandi bżonn vaganza kif imiss trakkijiet bil-mijiet u hawn wisq ħornijiet irrid għażla mhux karozzi biss. U kemm kont inkun aħjar kieku kelli ġwien aħbar kont intir minn posta l-ieħor mill-iskola dritt għad-dar kont nagħmel kieku kelli ġwien aħbar. Uf kemm hawn karozzi xbajt nistenna għandi bżonn vaganza kif imiss trakkijiet bil-mijiet u hawn wisq ħornijiet irrid għażla mhux karozzi biss. Jiena komdu kont inkun kieku kelli xi dragun kont intir minn posta l-ieħor mill-iskola dritt għad-dar kont nagħmel kieku kelli xi dragun. Uf kemm karozzi xbajt nistenna għandi bżonn vaganza kif imiss trakkijiet bil-mijiet u hawn wisq ħornijiet irrid għażla mhux karozzi biss. Isma', intom l-immod ta' trasport jogħġobkom l-iktar? L-ajruplan? Jew forsi l-vapur? Jien personalment nieħu gost immur fuq l-ajruplan. Tgħidx kemm nista' mmur postijiet differenti bih, kważi nista' ndur id-dinja kollha. Importanti li meta nkunu ser nivvjaġġaw nagħmlu l-għażla tajba għal mod ta' trasport li nużaw. Jekk ħadd tkunu sejrin x'imkien viċin, tistgħu tmorru bil-mixi jew anke bir-rota. Tinsewx, dejjem nippruvaw innaqsu id-duħan fl-arja. Narakom għada, ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.